Irridu nibnu fuq li għamilna, inkomplu nsostnu fejn għamilna tajjeb imma fejn hemm il-ħażin irridu narfuh, inwarbuh u nimxu l qudiem b'determinazzjoni illi iva jekk ikollna Partit Nazzjonalista maqut kapaċi nagħtu sfida denja lil dan il-gvern. Ex-qar Adrian Delija waqt intervista fuq Net FM f'wieħed mill-programmi li qed jixxandru fuq Net Television u Net FM bit-tema Elezzjoni Kap 2020. Adrian Delija ddikjara li hemm kandidati lesti u preparati li bihom il-Partit Nazzjonalista se juri li għandu ċuħ ġodda u se joffru għażla għal votanti fl-elezzjoni li jmiss u saħaq li dawn il-kandidati se jkunu hemmhekk biex jaqdu u biex iservu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li jrid ikun hemm deċiżjonijiet ibsin fejn narfu li hemm min qiegħed hemmhekk biex ifixkel u mhux biex jgħin. Min ma jrid jaħdem għall-partit u għall-pajjiż ma nistgħux inħalluh jibqa' jfixkel. U saħaq li hemm programm ta' 5 snin li rridu nibqgħu nibnu fuqu fost oħrajn semma l-finanzi tal-partit li jridu jibqgħu jissudaw fuq dak li diġà beda jinbena. Apparti dan fakkar kif il-Partit Nazzjonalista biddel l-istatut wara 45 sena. Adrian Delija saħaq li l-akbar bidla li ġab fil-partit kienet fl-attitudni l-umiltà li tkun man-nies biex isservihom u biex taqdihom. Mistoqsi dwar l-slogan tiegħu Għaqda u Lealtà. Adrian Delija saħaq li l-għaqda hi lealtà u ma jista' qatt ikollok tim rebbieħ meta jkun hemm tradiment fuq il-kap tiegħu stess u stqar li rridu naħdmu flimkien u nkunu lejali lejn xulxin biex il-politika tas-sewwa li jemmen fiha l-Partit Nazzjonalista tirnexxi. Meta mistoqsi fuq ir-rapport ta' due diligence, Adrian Delija fakkar li kienu stess tibiddel l-istatut biex dan l-eżerċizzju jibda jsir biex il-partit verament ikollu persuni denji għal pożizzjoni tagħhom u li verament ikun hemm għan-nies u saħaq li dan se jsir fuq il-kandidati kollha u jispera li l-gvern jibda jagħmel l-istess. Adrian Delija qal li se jeleb l-attakki fil-konfront tiegħu bit-tarka tal-verità għaliex jemmen li s-sewwa jirbaħ u stqar li se jkompli jkun miftuħ għal kull tip ta' skrutinju għaliex dik il-politika li tieħu is-saħħa dan iwassal biex noffru għajnuna lil dawk meqjusa żgħar fis-soċjetà biex anke huma jkollhom id-dinjità li jixirqilhom. Adrian Delija wieħed li se jibqa' jaħdem biex juri li flimkien nistgħu naslu waqt li nkunu kapaċi nirrispettaw lin-nies biex verament ikun hemm l-għaqda.